Huma 202 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew irreġistrati bejn it-2 u 3 l-ogħla ammont ta' każi ġodda matul ix-xahar ta' frar s'issa. Din iċ-ċifra tella għal 19,015 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus sa mill-bidu tal-pandemija fl-aħħar 24 siegħa fi 146 persuna biex issa huma 16,325 dawk il-persuni li fiequ. Dan kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie konfermat ukoll illi fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistra żewġ timwiet kawża tal-COVID-19 bil-vittmi jkunu raġel ta' 81 sena li miet fir-residenza tal-anzjani ta' San Vincenz u mara ta' 85 sena li tilfet ħajjitha fl-isptar Mater Dei. Sabiex bekk l-ammont totali ta' vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna issa żdiedu għal 284, 17 il-fatalità matul ix-xahar ta' frar. Bekk il-każi attivi issa jammontaw għal 2406 dan fil-waqt li tul il-jum ta' tnejn nataw 2028 vaċċin b'1132 jingħataw it-tieni doża. Intant tul il-jum ta' tnejn tħabbar li għat-tieni sena konsekuttiva mhux ser ikunu qed jiġu organizzati pellegrinaġġi, burċisjonijiet u manifestazzjonijiet tul ir-Randan u l-ġimgħa mqazza madwar il-Gżejjer Maltin. Dan kif il-Knisja spjegat illi b'responsabilità lejn saħħat il-poplu Malti u Awċi fi żmien ta' pandemija is-saħħa tan-nies trid tiġi l-ewwel u qabel kollox.